F'istqarrija maħruġa mid-Dipartiment tal-Informazzjoni, il-Prim Ministru qal li l-proposta li qed jagħmel il-Gvern tajt li jsir eżami individwali ta' kull każ ta' applikazzjoni għal adozzjoni ta' tfal. Dan se jitħalla fidejn esperti bħal psikologi u assistenti soċjali u mhux fidejn il-politiċi. Il-Prim Ministru ġibed l-attenzjoni għal fatt li qabel l-elezzjoni huwa kien għamel il-pożizzjoni tiegħu ċara ħafna li dejjem għandu jsir dak li jkun fl-aħjar interess tat-tfal. Fakkar ukoll li ma' din il-pożizzjoni kien qabel anki l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Iż-żewġ mexxejja kienu qablu l-orjentazzjoni sesswali ta' persuna m'għandix tkun fattur. Għalhekk il-pożizzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni llum hija pass lura mill-pożizzjoni tal-predeċessur tiegħu. Il-Gvern fakkar li ma jeżistix dritt ta' adozzjoni, iżda dritt li wieħed japplika biex ikun ikkunsidrat biex jadotta. L-adozzjoni mhix awtomatika, iżda trid tkun rakkomandata minn grupp ta' nies esperti. Il-Gvern fakkar ukoll illum il-ġurnata liġi ta' pajjiżna diġà tippermetti li persuna gej tapplika l-adozzjoni u diġà jeżistu diversi każijiet fejn saret adozzjoni minn persuni gej. Il-proċess li qed jipproponi l-Gvern naqqas l-abbużi u jissikka l-proċess biex dejjem ikunu mħarsa l-aħjar interessi ta' tfal. Il-Prim Ministru konsistentement bbaża l-pożizzjoni tiegħu fuq il-prinċipju tal-ugwaljanza. Saħansitra fil-Parlament, il-Gvern għadu kif illeġiżla biex il-Kostituzzjoni tinbidel sabiex jiżdied il-punt li m'għandux ikun hemm diskriminazzjoni għabbażi tal-orjentazzjoni sesswali ta' dak li jkun. Il-Prim Ministru qal li jittama li l-Oppożizzjoni ma tħallix il-kap tagħha joħodha lura għal pożizzjoni aktar konservattiva minn dik illi kellha taħt Lorenz Gonzi.